Assigurazzjoni tas-saħħa għall-uffiċjali kollha tal-korpi dixxiplinati. Dan huwa l-impenn li l-Gvern qal li se jwettaq matul din il-leġislatura biex il-membri tal-korpi dixxiplinati jkollhom aċċess aktar mifrux għas-servizzi tas-saħħa li jistgħu jeħtieġu. Dan tabar waqt żjara li għamel il-Prim Ministru Robert Abela lil żewġ skwadri speċjalizzati f'Takandja, ir-Rapid Intervention Unit u l-Special Intervention Unit. Hemmhekk kienet spjegazzjoni dwar il-ħidma speċjalizzata taż-żewġ taqsimiet, it-taħriġ intensiv li għaddu minnu u l-faċilitajiet li jużaw għal eżerċizzji marbuta ma' sitwazzjonijiet ta' riskju għoli. B'design uffiċjal, ir-Rapid Intervention Unit topera 24 sija kuljum u twieġeb għal firxa wiesa ta' emerġenzi, fosthom każijiet ta' vjolenza domestika, inċidenti ta' traffiku, ser nirien u sitwazzjonijiet li jinvolvu l-armi. Fl-aħħar xhur din it-taqsima komplet tissaħħaħ vetturi speċjalizzati ġodda u uniformijiet ġodda infassla biex joffru aktar mobilità u effiċjenza. Dorna l-kumpless ta' Kandja, nżilna sa' shooting ranges, postijiet oħra ta' taħriġ, inklusive breaching container, il-ġim ta' Kandja, kif ukoll il-vetturi l-ġodda tal-Araju, sabiex ovvjament nispjegawlu jieħu first hand experience tax-xogħol kollu li n-nies dedikati tagħna jagħmlu barra fuq ix-xogħol. L-Special Intervention Unit hija responsabbli minn operazzjonijiet ta' riskju għoli, fosthom każijiet li jinvolvu persuni armati, ostaġġi, teddid terroristiku u operazzjonijiet kontra traffikar ta' droga. Din l-iskwadra tipprovdi wkoll taħriġ speċjalizzat fl-użu tal-armi, l-ewwel għajnuna u l-kontroll tal-folol. Tkellimna wkoll mal-Prim Ministru fejn spjegajnilu x-xogħol u x-xogħol dedikat u ta' operazzjonijiet li ssir mill-iskwadra tal-Special Intervention Unit. Waqt iżjara f'Takandja, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern jaraf il-ħtiġijiet partikolari tal-uffiċjali tal-korpi dixxiplinati u l-isfidi partikolari li jaffaċċjaw waqt il-qadi ta' dmirjietom. Bil-qeda ħdejn Umar Sharif, l-uffiċjal tal-Araju li reċentament indarab waqt li kienet jassisti fl-operazzjoni f'Taġorni, il-Prim Ministru wiegħed li se jkompli jkun ta' spalla l-korp tal-Pulizija biex l-uffiċjali jibqa' jkollhom il-kundizzjonijiet, ir-riżorsi u taħriġ meħtieġ biex iwettqu dmirjietom bl-ogħla livell ta' professjonalità. Dr. Abela saħaq li l-investiment fil-korp huwa investiment dirett fis-sigurtà tal-familji, il-komunitajiet u l-pajjiż in ġenerali. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield u mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà.